Il-Papa tiegħi. Meta nara stampa bil-familja ta' Ġesu, miegħu ikun hemm il-mama u l-papa tiegħu, Marija u Giuseppi. Giuseppi kien jaħdem għall-familja u għalhekk xi drabi f'idejh ikollu l-għodda, il-għodda tal-mastru daxxa, is-serrieq, il-martell u l-injam biex jaħdem xi siġġu jew banketta. Bħalma Ġesu kellu l-papa tiegħu Giuseppi, jiena wkoll għandi l-papa li jħobbni ħafna. Il-papa tiegħi imur jaħdem biex ikun jista' jixtrilna dak li se niklu. Jixtrili l-logħob, joħroġni miegħu, anki jilgħab miegħi. L-aktar il-ħadd, meta joħroġni miegħu immorru l-ġnien, noqogħdu bil-qiegħda fuq xi bank jew nintefgħu mal-art fuq il-ħaxix. Il-papa ġieli jiġi għajjien mix-xogħol, għalih u aħjar li joqgħod miegħi mal-mama u maħuti, imma ikollu joħroġ mid-dar biex imur jaħdem, anki meta tkun ix-xita u r-rieħ. Meta jaħdem ikun jaħseb fina wkoll. Dak li jagħmlu għalina. Għalhekk xi drabi jdum ma jiġi minħabba x-xogħol, il-mama tkun tistennieh għax ikun ilu li ħareġ minn filgħodu kmieni. Jiena wkoll inkun nistennieh u ngħid kemm se jdum ma jiġi, issa dlam u dalwaqt norqdu. U mal-mama nitlob lil Ġesu hekk. Ġesu, ħoħsib il-papa tiegħi biex ma jweġġax. Ħalli jkun jista' jieħu ħsiebi u jieħu ħsieb il-mama u lil-ħuti. Meta ikun ma jiflaħx, għamel li jgħaddilu malajr biex ikollu s-saħħa u jkun jista' jaħdem bħal San Giuseppe, il-papa tiegħek.